Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela ħabbar li l-budget 2026 se jiġi ppreżentat nhar it-tnejn 27 ta' Ottubru f'attività politika bit-tema niċċelebraw il-ġid għal Maltin. Dr. Abela qal li l-budget li jmiss ser ikompli jnaqqas il-pis tat-taxxi, iżid il-Children's Allowance, iżid il-pensjonijiet, iżomm il-prezzijiet stabbli u jkompli jinvesti fin-nies u fin-negozji. Dr. Abela qal li fil-waqt li pajjiżi barranin qed iħaddmu politika ta' awsterità, Malta għandha l-mezza biex tibqa' tqassam il-ġid mal-poplu. Għalli fi ftit tal-ġimgħa oħra, il-poplu ser igawda minn budget aqwa minn dawk ta' qablu, favur il-familji u n-negozji. Għalli li l-Gvern Laburista jiċċelebra l-ġid billi jqasmu ma' kulħadd, kemm dawk li jfilħu l-inqas fis-soċjetà u anke dawk li kkontribwew għalih. Għalli llum il-pajjiż għandu inqas minn nofs il-familji fl-2013 illi jiddependu mill-assistenza soċjali u eluf ta' familji li llum ifendu għal rashom għaliex hawn xogħol għal kulħadd. Għalli sa 12 sena ilu, in-nies kienu jiġru wara x-xogħol u llum ix-xogħol jiġri wara n-nies. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern Laburista tal il-familji Children's Allowance Record, trasport b'xejn l-iskola, pagament ta' 500 euro biex it-tfal jibqgħu jistudjaw mill-età obbligatorja. Għal Gvern Laburista kien tarka l-familji u żamm stabilità kontinwa fil-prezz tad-dawl, tal-fuel u tal-gass. Għal Gvern Nazzjonalista fi żmenijiet ta' kriżi kien żied il-piżijiet b'aktar mid-doppju tal iżiedet l-Unjoni Ewropea waqt li l-Gvern Laburista tal-akbar tax cut fl-istorja ta' dan il-pajjiż. Dr. Abela qal li ftit tal-ġimgħa oħra, Gvern Laburista ser ikompli jagħti żidiet fosthom lill-anzjani. Dr. Abela qal li nhar it-tnejn jerġa' jiltaqa' l-Parlament wara li qsar waqfa. Qal li l-Gvern Laburista ser ikompli jimbotta aktar riformi u bidliet pożittivi. Qal li l-Partit Laburista jibqa' l-moviment progressiv li jġib ħafna bidliet u drittijiet ċivili. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar iż-żamma tal-ordni u qal li ċittadin barrani li jikser il-liġi se jiġi deportat. Qal li waqt li Malta tilqa' lil barrani dan irid jirrispetta l-ċittadini Maltin u liġijiet tal-pajjiż. Dr. Abela appella għall-Għaqda Nazzjonali favur il-familji Maltin u Għawċin billi wiegħed li l-Gvern Laburista se jibqa' jmexxi b'umiltà, jimplementa riformi u jġib aktar suċċessi f'Malta.